يجي فيني الناس مش راح يكونوا فوق السقف تاع الكنيسه تاع تيتي لا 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 سيكونوا فوق السقف تاع البورتيكو تاع يسول بيتشا تاع برا يقولوا البورتيكو يجي لك تجي ناس تكون جوا ما تديرش أحا. ويكون فتت مويت اللي ما يدروش من السفل ما يدروش من ورا ولا اسبر سمو ما فوق الكنيسه قاعدين فوق فوق السقف تاع البورتيكو لقينا ما ماجنايش لسان على شان ما حناش نتنقصوا بنبدا موت من السكراليتا تاع الكنيسه احنا بنتكلموا فوق بارتي من الاستروكتورا تاع الكنيسه لقيتها البرا بالكنيسه اجي احنا نايدو فوق السقف تاع البورتيكو ترجع لا اسقيات فوق السقف تاع الكنيسه وطلع في الكامب نراو 12 الكاميرا اجي فيري تستو ترى واحده منهم على برا اجي دان دا دا دين جو الكامب نراو كاميرا فوق كاميرا فوق كاميرا جيت منو ما تفوش الكنيسه لا او تجي تحت البورتيكو تاع الكنيسه اوكي او ريسبليكو فيرتيكال ميوزيوم اجي فيري انت في كل كاميرا يكولوك ديديكات لشاج بير اكزامبل كاميرا منهم ميكسيت din id-dedikaw għal-Ġuseppe Amato li huwa l-imperit tal-Knisja. Kamra minnhom li tkun fuq kif inbniet il-Knisja. Jiġifieri dawk jħaża kollu dan l-ispazju tal-qas ikun utilizzat. Jiena l-iskop tiegħi hu li bil-flus li forsi ndaħħal biex jittiraw in-nies fuq mhux biex jidħlu ġewwa. Inżomm il-paga ta' min irid tħalli l-Knisja miftuħa. Nħallas xi ftit mill-ististgħu timmaġinaw l-ispejjeż biex tmant tinbinja bħal din u r-running costs tal-Knisja. Biex dan jiġi kont tad-dawl 2000 euro kull darba. Jekk jiġi kont ta' scaffolding għal koppla restaur, l-aħħar kont li talbu, l-aħħar stima li għandna 110,000 euro. Scaffolding biss, bat norjomkom. Dak restaur tawet minn Kampnari, mill-bell chamber il fuq, scaffolding għal koppla. 68,000 minn barra, 28,000 minn ġewwa. Iġi inti tipprova żomm struttura mibnija bil-ħsieb 14,000 ruħ. Bel-fej ruħ li qed jattendu, għalkemm saddum tieħu minn fuqhom biex iżomm għandna l-Knisja m'għandha l-ebda tip ta' ntrojtu ieħor ħlief dak li jagħtu kif nies. Imma meta qalet il-kontroversja kien hemm min tefa' fuq Facebook. Ritratti ta' Ġesù f'dak il-famuż silta tal-Vanġelu jaqlef l-imwejjed ta' qudiem it-tempju. Qed jakkużaw fil-bidja. Isma' inti qed tagħmel id-dar ta' Alla, dar tal-ħallelin. Ma tħoss li vera din. Qed nisraqil xi ħadd. Ma dan ma jidherlix li mulej għandu ħajju għalih. Għax għana dana il-tempju mibni għadu murtijaw biex jisservi l-komunità. Imma biex jisservi l-komunità jek ma tux xsibu. Umba d-dal kofor jitlaq bik. Iġviri ma tħoss li għet li għet id-dawru f-biznis, għet id-dawra f-biznis il-knisja. Iġviri, jek titlop n-nis biex jitok il-flus, għax għasisin dejjem jittalbu. Mux jek, jek jittiprova t-issib soluzzjoni biex ma t-dux dejja fuq l-istess nis, għamiltu biznis. Għax ma daw l-istess nis jgħidu l-ekin għatman ersaq li l-knisja ta' l-allura inti li l-ekx ta' fetwa. Ġidi l-iktar kamra fil-għoli di. Eżat. Ta' kampnar minn. Ula wahda. Imma ħarsu li, ħarsu li jissa għafara. Ġin ta' għandek bżon t-restawra? Mux bil-fors. Imma ma tistax t-restawra, għot ħalli għajek għalfen għandek ta' għamil. Mux sanġi bil-flus. U minn flok ta' għamil dal-proġett, tal-mużew, jieġu n-nisu jħalsu, ma stax titlop il-arċis u fidik aktar flus. Jew, jew ma taħdim xie. Aħna, il-knisja, aħna milli niġbru aħna ġi m'hemmx kwistjoni li l-djoċesi tagħti flus il-parroċċa. Il-parroċċa mbagħad tant titgħu. Tara int kif se ġġib il-flus hawn. Il-parroċċa titti, il-parroċċa dik responsabbli ġiet il-knisja taħra ħalġdid, il-kappilan nista' ħalġdid ridu jarhom kif se jagħmlu biex imantnuha. Taba issa hawnhekk qegħdin fuq is-saqaf tal-portiku ġej il-knisja per se minn hemm tibdara dik it-tieqa tiġi ġol gallerija tal-orgni dit-tieqa taw. Ġi aħna hawnhekk qegħdin fuq il-portiku barra, ġifieri hawn taħt mhux knisja hawn. Jiġifieri intok immaġina jekk ikun hawn mejda u siġġu hawn minn isfel kif tittarax. Iġvi jisu hawnhekk li mejda u siġġu. L-idea hi li l-mejda u s-siġġu toħroġ din-lerja. Din-lerja, ġieri inti tkun għamilt ġempu ġempu tista' tieqaf. Jo kemm ikun hawn imwejjed, pereżempju. Som kalkulaċ, ma kem, għed t-taraħ l-spazju, kem jistaw jgħodu mwejt, iġu dana timba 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 ġinax li sajkun għaw eluf, imma dana jinnaf jġu fti turisti għaw jitla xaħat, għan morr naħal uħra, għan għarru l-kċina. Għan għarru l-kċina. Dak ħsara, ġvi ħsara. Dak kollu ħsara. Għaw kien jgħamlu n-nar. Dal kampnar li jħor. Dal kampnar li jħor. Ġaw għek għanibdew, is-sitt kamra ta' t-tini kampnar. Di u kol tkun mużew. Le, dik l-kċina. Din il-ħsib kien li tkun il-kċina zgħira. Kitu nkom il-permess. Kitu nkom il-permess biex tkun tista' servi lil-umwejjed li kun hawn hawnhekk.
Inti l-fatt li tiqaf u tieħu kafè mhix ħaġa ħażina ma tiddisakra mkien. Aħna jiġi l-miliet, jiġi lejt, jiġi xi festi taħt il-portiku x'nagħmlu. Noħorġu l-istanjati, nagħmlu l-kafè, nagħmlu hot chocolate, nagħmlu l-figolla, naqsmu l-xtejdulhom l-qa' tal-għasel. Għax bniedem hekk jagħmel. Imma dan ħażin jekk ikun hemm kliem ħażin, tajjir, impiki, dak tiddisakra it-tempju, mhux billi bniedem waqaf fuq kafè. Mhux kwistjoni li tagħmel business, inti kwistjoni li għandek. Struttura ta' del-kobor. Il-balavostri li għadna kem dinna. Mela b'dinna 44 u 44 hemm. U 44 fin-nofs. U fadal. Ara ta' qafal. Oħra u barra. Ta' 44 oħra. Aw, u 44 oħra n-naħa l-oħra. Jiġifieri ma. Never ending story. Il-punt tiegħu jien marriċ li biex tidħol il-knisa tħallas jien dik ma ddoqlix. Jiena meta mor mużewi f'katedrali barra minn Malta li ninkett li jimpjegaw in-nies biex jqogħdu lek mal-bib biex ma jħallukx tidħol. Dik tkidni li jekk mhux għalħin tal-quddiesa titmur ħames minuti qabel għax il-bija ma tidħolx għax għal ħares tara l-knisa nhar ma tħallas. Dik tkidni. Jiena l-punt tiegħi l-knisa titkun miftuħa jekk jista' jkun niftaħ 12-il sija. U b'xejn. Jekk jista' jkun 12-il sija niftaħ dejjem b'xejn biex kull min irid jidħol il-knisa jidħol. Imma biex nagħmel hekk. Irid ikolli inkam. Jiena biex ikolli bniedem li joqgħod hawn biex iżomm il-knisa miftuħa titħallsu minn dan ma jkollux familja ma jridx jgħixu. Mela. Il-Bell Chamber issa, niċċaqa fuq net. Imma biex il-proġett. Umek jidher rapport il-kbir, iva, mela. Ġifieri n-nies jistgħu jitilgħu kif. Dak uħsib li naħa l-oħra hemm 12-il qampina naħa l-oħra. Li hemm issir struttura biex in-nies jistgħu jitilgħu anki f'dejn il-kniepen. Fejn se jrin? Żmien il-ħar li sar-restaw tagħhom, mara kemm jieħu xi jeħdaħ jiħdu x-xemx ix-xita rrieħ, jiġri aħna l-flus mhux naħluhom qegħdin qed nużawhom u ngħixu u hekk waħda mill-erba' gallarijiet li għandha l-kopla madwarha. Jiġri rġajna tlajna ftit iktar mill-kamp nar. Jiġri hawnhekk l-iktar ogħli li tista' titlaq. Fadal. Waħda mill-kritika li kellek ukoll kienet issob li ħattella n-nies fuq il-knisja ta' raħal ġdid x'sa jaraw. Għax qalu tara ċimiterju il-ħabs. Erihom orihom inti. Arruhom x'jistgħu jaraw minn hawn. L-imdina, ħalluqa. San Ġiljan, l-Imrieħel, il-Kotton era kollha, l-Port il-Kbir, l-Berġa ta' Kastilja, l-Knisa tal-Furjana, ġi kollox jidher minn hawn. Dan l-aħħar sular li nixtieq li jkun jistgħu jaċċessaw in-nies għax ġifieri mal-kopla, eżatt. Mal-kopla, ġifieri mbagħad il-lanterna li jkun fadal. Imma hawnhekk ħadd tagħmel l-imwejjed ukoll. Le, hawnhekk il-imwejjed hemm biex niftehu. Taħt is-salib hemm isfel hemmhekk fuq quddiem. Kieku m'għandekx il-problema tal-finanzi. Il-proġett għamlu, ġviri tiftaħ restaurant for the sake of it, ek? Le, restaurant for the sake of it, għasik id-devni, għassis rrit t-insir minn dejjem, għassis rrit nibqa ġirmandile b'da interess li nidħol f'xi negozju, imma li niftaħ il-kamp nari u niftaħ il-knisiva, ġinti għandek potenzjal enormi, anki biex n-nis stess igawduħ. Ġviri, għattin għalek. Sajf u xitwa riħ, xita, melħ. Mela, dal-għodu jina kont press conference tal-Prim Ministru u kif kont hemm saqsejtu. U qal messek tirti rom il-pjanijiet. Biex idea tajba, ħadd irrovina l-Knisja dil kelma uża. Ejdek jien ma naħsibx li san irrovina l-Knisja, ġifieri jiena hekk fetlek għamilna 10 snin ma waqafniex naħdmu biex inġibu l-Knisja l quddiem nieħdu ħsiebha nsebħuha tibqa' tagħti servizzi, ġifieri qatt ma minna xejn biex nagħmlu l-ħsara, se nagħmel hekk issa. Jiġri aħna l-pjan tagħna hu li nġibu aktar sostenibbli u dak kollu li għandna li ma jinterferixxi xejn. La fis-servizz liturġiku u sagramentali. U laqas fid-dehra tal-Knisja, ġi maħna. Għamilna dak ix-xogħol kollu biex inseb ma timmur inkerraħab xi ħaġa, aqqas idea. Jiġri aħna li se nagħmlu biss biex il-Knisja ngawdu l-potenzjal sħiħ tagħha. Nieħdu la li nistgħu, ġifieri l-potenzjal li għandha. U nġibuha ftit iktar vija, bl-issa dana kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. Aħna qed nimxu skont ma titlob minna l-liġi, jiġri bil-permessi kollha tal-Kurja wara li għaddit mill-kumitati kollha fuq il-pariri tal-Perit tal-Knisja u ovvjament il-Perit għamel l-applikazzjoni mal-awtorità kompetenti. Aħna issa ħallu f'dej l-awtoritajiet li jagħmlu xogħol jagħmlu xogħolhom.